jien ma rrid inħalli lil ħadd barra. Ejja naraw li nissalvagwardjaw lil kulħadd u lil dawk illi tħallu barra minn dan il-budget iridu nissalvagwardjawhom. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch meta tal-ewwel kummenti tiegħu għall-budget ippreżentat tas-sena d-dieħla. Alex Borch tenna illi fejn sar tajjeb il-Partit Nazzjonalista jilqgħu. Iżda kien hemm bost elementi li tħallew barra f'dan il-budget, fosthom l-isptar ġdid f'Għawdex, skejjel ġodda f'pajjiżna u t-trasport tal-massa fost l-oħrajn. Fejn sar tajjeb nilqgħu jiġri l-fatt li kien hemm tax brackets differenti li tranġaw biex jinċentivaw il-wilt bla dubju nilqgħu fejn għenu l-istudenti. Nilqgħuhom però kien hemm diversi setturi f'pajjiżna li tħallew barra fosthom l-edukazzjoni fejn ma narawx skola waħda ġdida li ser ikun hemm proġettat illi tinbena. Anke Għawdex rajna illi hemm diversi nuqqasijiet, jiġri l-isptar ta' Għawdex ġdid għal Għawdex laqqas biss jissemma, orti ġdida għal Għawdex ma terġa' ma tissemmiex, il-breakwater għal Għawdex illi ilu jissemma għal Marsalforn ma jissemmiex, u għalhekk laqqas il-sistema ta' interkonnettività bejn Gżejjer Maltin u Għawċin ma jissemmew xejn. Alex Borch tkellem dwar kif il-proġett ta' trasport tal-massa ntesa kompletament minkejja l-kriżi ta' traffiku f'pajjiżna. Aħna rridu naraw il-kwalità tal-ħajja tal-bnedmin, ġifieri rridu naraw l-indirizzaw fejn hemm nuqqasijiet li qed iżommu il-qabża fil-kwalità tal-ħajja biex natwawhom fosthom il-problema ta' traffiku illi għandna f'pajjiżna, ġifieri kellna minnaħa il-Prim Ministru Robert Abela jgħid illi iva it is feasible li ssir sistema ta' mass transportation, però minnaħa l-oħra kien hemm il-Ministru tal-Finanzi li jgħid li le, impossibbli. U fil-fatt jidher biċ-ċar illi f'dan il-budget għaddiet il-kelma tal-Ministru Clyde Caruana għaliex ma jissemma fl-ebda lok illi għandu jkun hawn sistema ta' mass transportation. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega wkoll kif ma ġiex ippreżentat pjan dwar it-tkabbir eżaġerat fil-popolazzjoni. Meta nitkellmu fuq iż-żieda fil-popolazzjoni, fuq l-overpopulation, kif ser nindirizzawha? Kif ser naraw li jkun hemm kif propona l-Partit Nazzjonalista studju ċar labor market study biex naraw fejn aħna u naraw fejn irridu mmorru, naraw x'iridu nirranġaw fis-sistema biex intaffu dan il-pis, biex ikun hemm investimenti fuq l-infrastruttura biex tkun tista' tlaħħaq maż-żieda fil-popolazzjoni. Alex Borch tkellem ukoll fuq ir-rata ta' fertilità li dejjem qed tonqos f'pajjiżna. Bla dubju ma tistax tgħid li din hija biss problema finanzjarja, però huwa pass il qudiem li tibda tindirizzaha b'passi finanzjarji anke aħna bħala partit ħriġna diversi proposti ambizjużi biex intaffu mill-pis finanzjarju fuq il-koppji żgħażagħ. Hemm il-kwistjoni wkoll tal-akkomodazzjoni affordabbli illi wkoll hija xi ħaġa li tiżżomm ġenituri żgħażagħ milli ikkabru familja f'dan il-pajjiż u aħna wkoll bħala Partit Nazzjonalista ħriġna diversi miżuri li nemmnu li jistgħu jindirizzaw il-kwistjoni tal-akkomodazzjoni affordabbli. Ovvjament, anke meta niġu għal sustainable development, żvilupp sostenibbli, ġifieri rridu naraw pjan holistiku ta' fejn irridu mmorru biex insibu l-bilanċ bejn l-iżvilupp u l-ambjent sabiex ikun hawn ekosistema, ikun hawn ekoloġija ġo pajjiżna illi anke l-koppji żgħażagħ ikunu lesti u determinati li jibnu familja f'pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar kif id-dejn ta' pajjiżna se jkun qed jitla' b'14 biljun euro sal-2028. Kien hemm ammissjoni ċara mill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana li qed jipproġetta li sas-sena 2028 id-dejn taħt Robert Abela ser jitriplika b'14 il-biljun. Jiġifieri minn mindu ħa over Robert Abela bħala Prim Ministru, id-dejn ħajkun triplika sal-2028. Alex Borch tkellem ukoll dwar kif sar pass il qudiem fis-settur tas-saħħa mentali, iżda għad hemm ħafna xi jsir. Għamel ftit passi l qudiem jiġri l-fatt li ħajkonna 3 kliniċi tal-mental health hija xi ħaġa pożittiva, però baqa' ħafna u ħafna xi jsir. Irridu naraw kif ħantaffu il-problema tas-solitudni illi għandna ġewwa pajjiżna. L-isptar mentali rridu naraw illi wkoll jiġi implementat kif dejjem kien imwiet minn gvern laburista. U rridu wkoll naraw kif se noħolqu sistemi biex f'kull strata tas-soċjetà insibu l-għajnuna. Fl-aħħar mill-aħħar inti meta tgħaddi minn ċertu diffikultajiet tittar li ikollok aċċess għall kura u għall-għajnuna. Xejjen Riolo għal Net News.